Kienu aktar minn 500 l-irġiel li fl-aħħar sentejn kellhom jagħmlu testijiet wara li kellhom x'jaqsmu sesswalment ma' nisa Ċiniżi minn pajjiżi oħra tal-Ewropa tal-Lvant fil-famużi massage parlours. Wara li fl-aħħar jiem ħarġu ċifri xokkanti ta' irġiel li qed ikollhom iżuru l-Geo Clinic f'pajjiżna wara li jkunu għamlu użu minn servizzi ta' massage parlours diversi f'Malta, Net News tkellem għal-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għat-Terapisti ta' Sbuħija Magda Magrinawdi li saħqet dwar il-bżonn ta' aktar kontrolli. Il-beauty parlors għandhom jiġu kontrollati, jina minix ngħid ma jkun hemm xogħol għalihom daw in-nies, m'għandhom jiġu kontrollati u biex jagħtuhom liċenzja aħna dejjem sħaqna minn 1993 li daw għandhom biex ikollhom liċenzja jridu jkunu membri jew tal-assoċjazzjoni tagħna MABT jew tal-assoċjazzjoni l-oħra għax aħna nivvettjaw in-nies. U mbagħad ikun hemm kontroll min-naħa tas-sanità u tal-awtoritajiet. Għaliex hekk qed nagħmlu sem ħażin għal min veru irid jaħdem business minnu veru beauty therapist. Staqsejna lil Magrinawdi li hi wkoll Viċi President tal-Konfederazzjoni Ewropea tat-Terapisti ta' Sbuħija Professjonisti ċepek x'għandhom jagħmlu l-awtoritajiet dwar din is-sitwazzjoni. Jaraw li kwalifiċi li għandhom huma veru, jistaw jidaħlu l-MABT għax aħna nistaw ngħidulhom, nivvettjawhom kollha. Apparti minn hekk biex jagħtuhom il-liċenzja jridu jkollhom jistaw ikunu soġġetti għal visit spot checks u jdaħlu s-sanità u xekol. F'pajjiżna wieħed minn kull 10 irġiel li żaru l-Geo Clinic mill-2017 l-hawn ammettew li kellhom kuntatt sesswali f'wieħed minn dawn il-parlors. L-aħħar ċifri uffiċjali li jmorru lura għal-2016 jindikaw il-preżenza ta' madwar 200 minn dat tip ta' ħanut. Iżda minn dakinhar il-Gvern neħħa l-ħtieġa ta' liċenzja għal stabbilimenti ta' dan it-tip, bir-riżultat li mhux magħruf eżatt in-numru ta' ħwienet li joffru dawn is-servizzi. Kien għalhekk li din il-ġimgħa il-Partit Nazzjonalista insista fuq il-bżonn li dawn il-ħwienet ikunu rreġistrati. Il-Konfederazzjoni ta' Organizzazzjonijiet dwar id-drittijiet tan-nisa urew tħassib serju dwar din is-sitwazzjoni u stqarrew li dawn l-istabbilimenti qed ipoġġu f'riskju serju lis-sieħba nisa tal-irġiel li jżuruhom li jieħdu infezzjonijiet varji u li jiżviluppaw il-virus magħruf bħala HPV li jista' jwassal anke għal kanċer. Dan minn barra l-biża' li n-nisa impjegati bħala terapisti f'dawn il-massage parlours jaf kienu vittmi ta' traffikar tal-persuni li spiċċaw f'dan ix-xogħol wara li ġew mwiegħda xogħol differenti meta kienu f'pajjiżhom.